L-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon iddikjara ruħu xxukkjat għal dak li fisser bħala l-imġiba egoistika u irresponsabbli ta' wħud mid-Deputati Nazzjonalisti, tant li stqarr li m'għandhom qatt jimmeritaw il-fiduċja bil-vot lanqas mill-aktar partitarju akkanit Nazzjonalist. F'artiklu fil-Gazzetta Malta Today, Falzon janalizza l-aħħar żviluppi fih dan il-Partit Nazzjonalista wara l-laqgħat tal-ġimgħa li għaddiet tal-Eżekuttiv u l-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista, kif ukoll wara r-riżenja ta' Pier Portelli minn kap eżekuttiv ta' Media Link, il-kumpanija li tmexxi l-midja tal-Partit Nazzjonalista. Falzon jgħid li għal dawk li argumentaw li Adrian Delia ma jistax irebbaħ lill-Partit Nazzjonalista għandhom iduru fuqhom infushom u jistaqsu x'għamlu dawn biex għall-inqasenuh biex ikun kapaċi jrebbaħ elezzjoni. Sa mill-ewwel ġurnata li daħal fil-kariga, ċerti nies għamlu minn kollox biex ma jirbaħx elezzjoni u dawk li jikkritikaw internament li ma jistax jirbaħ għax għandu baggage huma dawk li wieħed jista' faċilment idur fuqhom u jissostni magħhom li jekk jollu jdejhom għandhom ħafna aktar xi jxommu. Qatt ma tawh ċans jaħdem jew li jmexxi l-partit b'mod li għall-inqas jista' jagħmel xi impatt fuq ix-xena politika lokali għax wadbu minn kollox lejh u issa l-Partit Nazzjonalista jinsab infarrak u ta' dan għandhom jitkażaw biss dan il-pont ta' deputati egoisti għal Michael Falzon. L-eks Ministru Nazzjonalista jissostni li dawn l-istess deputati nazzjonalisti li għamlu l-ħajja diffiċli ħafna lil Adrian Delia u maħatja wkoll tal-problema kostituzzjonali li ħolqu billi minaw il-funzjoni ta' oppożizzjoni effettiva. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.